F'Ħaltarxien, nhar il-ħadd wara nofsinhar se tkun qed tittella t-tielet edizzjoni ta' Festa Ħelu fi Triq Santa Marija u t-toroq tal-madwar. L-attività qed issir mill-Kunsill Lokali ta' Ħaltarxien u mistennija tara l-parteċipazzjoni ta' numru sabiħ ta' dulċiera li l-kol se jaqsmu ħelu differenti f'madwar 40 stand, kif spjegalna s-Sindku stess Joseph Abela Gallia. Fija kull min ġej ħajsib kull kwalità ta' ħelu tradizzjonali, ħelu relatat mal-miliet, tiżjin tal-miliet, kif ukoll spettakl fuq ġiex parkijiet li jkunu armati apposta. Għandna park minnhom jibda mill-4 sa' 7 nofs b'talent lokali, kif ukoll l-oħra b'talent lokali, però għandna fis-7 nofs sa' 9 nofs għandna l-band versatile, blajna kbir ta' kantanti popolari li jagħtu spettaklu kbir li jkun minnu preżenti. Minn barra hekk se jkun hemm ukoll esibizzjoni tal-karozzi fost attivitajiet oħrajn li se jkunu parti minn din l-edizzjoni ta' Festa Ħelu li tittella xahar qabel il-miliet. Madankollu din l-attività ġiet posposta mis-Sibt 25 għal ħadd 26 ta' Novembru minħabba r-riħ qawwi li hu previst li se jolqot lill-Gżejjer Maltin. Abela Gallia appella lil kull min għadu mhux ċert kif se jkun qed iqatta l-lejla tal-ħadd biex iżur din l-attività. Nistidnu l-kulħadd anzi biex inqatt ma' Ħaltarxin jifer għall-pittoresk tagħna ta' Ħaltarxin biex ċelbraw flimkien di Festa Ħelu, festa l-familja kollha. Idħula l-Festa Ħelu u bxejn.